Il-21 ta' Mejju jibqa' mmarkat fl-istorja bħala wieħed mill-jiem li jissimbolizza kemm kien diffiċli għall-eks Prim Ministru Don Mintoff u l-Partit Laburista biex fi snin 60 jimbottaw l-aġenda progressiva tagħhom. Fl-għodwa tal-21 ta' Mejju 1961 kienu Lawċin li instigati mill-Knisja għamlu minn kollox biex il-messaġġ ta' Mintoff ma jasalx fil-gżira ta' Tlet Għoljiet. Nisa bl-xkupi u irġiel bil-ġebel ipprovaw jagħtu merħba lil Mintoff li ġġellu jieqaf fil-port fl-imġar, xi ħaġa li ma ġratx. Jiena ngħidlu minn hawnhekk il-Sir Michael Conti li missek tikkundanna huwa kif tħalli nies proċettati ma jifhmu xejn u ma jemmnu xejn jisservu bil-Knisja bħalma qegħdin jagħmlu issa idoqqu l-qniebel biex ma ħallux id-demokrazija taħdem. L-istoriku Mark Camilleri spjega kif dawn kienu żminijiet ta' tensjoni għaliex il-Partit Laburista kien għadu kemm biddel il-politika tiegħu minn waħda tal-integration għall-indipendenza kompluta. Għall-Knisja, il-politika ta' Mintoff kienet suspettuża. Il-Partit Laburista rrid jimplementa politika progressiva li di ħafna minnha kienet tmur kontra l-valuri tal-Knisja dak iż-żmien. Allora kien hemm dak li ngħidlu dnub il-mejjed, kien hemm dnub il-mejjed u ħabba dnub il-mejjed fuq il-Partit Laburista u l-uffiċjali tiegħu, eċetera. Da pratikament il-Knisja kienet f'konfront kontra l-partit u provat tagħmel minn kollox biex tagħmel kollox il-poter. U Lawċin li kienu kattoliċi ħafna iktar mill-Maltin għax in-nies tal-kampanja kienu iktar reliġjużi minn nies tal-port. Ovvjament offrew resistenza kbira lil Mintoff meta tela Għawdex. Camilleri jfisser kif l-ewwel pjan kien li waqfuhom milli jinżlu Għawdex u hawn kien kruċjali l-intervent tal-Gvern Ingliż. Mbagħad daħlu l-Ingliżi fil-kwistjoni wkoll u l-isqof qalulu żidux it-tensjonijiet ara ma jkunx hemm violenza. U l-isfijiet kienu intervjenew xi ftit, imma għalkemm ħallhom jinżlu ovvjament Lawċin xorta raw kif jagħmlu biex jisfrattaw il-meeting u biex il-meeting tagħhom ma rnexxix. Il-meeting isir xorta waħda la volja daw tgħix kemm issuttawhom u tgħix kemm daqqew loqniepen waqt il-meeting. Għalkemm forsi mhux jum magħruf daqsiem oħra fl-istorja ngħidu aħna 28 ta' April 1958 dan ukoll kien avveniment b'sinifikat qawwi. Kien avveniment li għalina l-istoriċi narawh bħala parti mill-progress tal-kuxjenza tan-nies. Di kienet battalja kif kien jgħid Mintoff, kienet battalja kontra id-dlamijiet ukoll, kontra l-ignoranza, kontra l-superstizzjoni, kontra l-kontroll kbir tal-klerus, qabel assisin prattikament kun jikmandaw xieġi s-soċjetà. Dakinhar kien hemm laburisti li weġġaw. L-element ta' violenza kien evidenti u Lawċin kienu lesti għaliha. L-istoriku jfisser kif f'Malta kien hawn ukoll żewġ dinjiet differenti. F'Malta kien hawn żewġ dinjiet differenti, kien id-dinja tal-kampanja, d-dinja tal-port. Id-dinja tal-port kienet ovvjament kienet iktar laburista, kienet iktar pro-ħaddiema. Id-dinja tal-kampanja, speċjalment Għawdex, kienet għadha letteralment f'termini ta' valuri progressivi lura ħafna iktar minn naħa urbana tal-pajjiż.